Ta' kull sena 8 ta' Settembru jew kif inhu magħruf aħjar Jum il-Vitorja ifakkar diversi avvenimenti importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Fosthom ir-rebħa fl-assedju l-kbir u t-tieni gwerra dinjija, kif ukoll il-festa ta' Marija Bambina. Biex titfakkar ir-rebħa tal-1565 il-ħadd filgħodu tellet ċerimonja quddiem il-monument tal-assedju l-kbir fil-Belt Valletta. F'din iċ-ċerimonja attendit l-Aġent President ta' Malta Dolores Cristina. Jakkumpanjaw lill-Aġent President kien hemm is-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li daqqew il-fanfara. Din iċ-ċerimonja ilha ssir mis-sena 1927 bil-moħħ warajja ikun il-poeta nazzjonali Duncan Psajla. Intant f'pajjiżna qed tiġi ċċelebrata l-festa ta' Marija Bambina fil-lokalitajiet tal-Isla, il-Mellieħa, in-Naxxar u x-Xara Għawdex. Wan jużar il-festa ta' Marija Bambina fin-Naxxar wara li nhar il-ġimgħa l-għaqda mużikali Marija Bambina banda Vitorja fin-Naxxar innexxiela tikser ir-rekord tal-akbar tapit pirotekniku li fih l-akbar ammont ta' effetti sinkronizzati. Tkellimna ma' Silvana Zoppardi li kien il-moħħ wara dan is-suċċess. Aħna li ħadna ħadna festival, il-mużika kienet fuq ta' Mamma Mia u Gimme Gimme insomma. U għamilni x-xokk doppju, fimt? U peress li l-baħna zit il-mużika u ħloqt malat waqqa fuq il-bjut. Dan it-tapit huwa replika ta' dak li sar għall-festival tan-nar fuq il-Fosos tal-Furjana u li l-għaqda rebħet bih matul din is-sena.